Kif jaddi s-sajf u l-ħarifa baj jasal żmien għażiż. Triqat imżejnin daqtaqni pel-ħenjin kun taf preċiż li mana l-milib ġrajja tlaqqa lil-ħbib familjari narraw nkantaw għalikum jek il-miliet maħna dawn l-isbaħ jiem ingawdu fl-imkien fil-qrib tal-bottegin bil-bikkerin fidejna ix-xogħol insejna kuraġġ intlejna l-kol għalikum jekk mas-siġra nduru u paċi fl-art bimħabba u slim. It-tfal ma jinsewx x'rigal jistennew kollhom ansjeta li jinżel mal-lejl Father Christmas bis-sejl din verita għall-anġli fis-sħab naturajja fit-trab fil-maxtura l-bambinu nkanta għalikum jek il-miliet maħna dawn l-isbaħ jiem ingawdu fl-imkien ponsjetta bl-isbaħ wart l-issib tax-xar madwarna preżep jinduru u rrid insuru fl-imkien għalikum jek mas-siġra nduru u paċi fl-art bimħabba u slim.